Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Għalaw ftit ċanna unek bżiza, rigali u ħafna kuluri. Tafu x'inhu l-isbaħ moment fis-sena? Meta tqum filgħodu, tiftaħ għajnejk u tiftakar li llum huwa ilu sninek, il-jum ta' twelid tiegħek. Dak il-jum ikun tiegħek biss. Mill-ewwel minuta li tqum tibda tirċievi l-awguri. Ġenituri jagħtuk tannieqa kbira, in-nanniet iċemplu fuq it-telefon u jkantawlek kanzunetta u meta tmur l-iskola sħabek kollha jifirħulek. Tradizzjoni sabiħa ħafna li niċċelebraw il-ġurnata li fiha ġejna f'din id-dinja mhux hekk. U waħda mill-affarijiet li l-aktar inħobbu f'din il-ġurnata hija meta nkunu mal-ħbib tagħna u nirċievu xi rigal. Imma tafu li ma huma l-aktar rigali speċjali? Mhumiex il-ġugarelli l-kbar li jixtraw mill-ħwienet. L-aktar rigali li jferħu l-qalb huma dawk li nagħmlu aħna stess. Bidejna. Kartolina mimlija kuluri li fiha tpinġi xi ħaġa mill-qalb għall-ħabib jew il-ħabiba tiegħek. Tiswa ħafna iktar minn kull ġugarell ieħor. Għax meta tagħmel kartolina, tkun qed tiddedika l-ħin tiegħek biex turi li dak li jkun kemm tħobbu. Illum huwa jum importanti ħafna, għax illum tetu jagħlaq sninu. Imma hekk kif qiegħed idur fir-razzett, tetu qed iħossu ftit waħdu miskin. Jidher li sħabu kollha nsew li llum huwa jluq sninu. Lanqas awguri waħda marċiva? Id-dar tar-razzett hija mudlama u kwieta. Tetu jieħu nifs twil u jagħmel pass il ġewwa. F'daqqa waħda, id-dawl kollha tal-kamra jinxtelu f'daqqa u minn wara l-kaxxi tal-karti jaqbżu Baba, Kika u Zizi. Sorpriża! Awguri tetu! Jajtu l-koll f'daqqa waħda bid-bissima li ma bħala. Tetu jieħu qata, imbagħad wiċċu jinbidel ferħ kbir. Ma kienux insewh, kienu qed iħejju festin sorpriża għalih. Mal-ħitan hemm il-bnadar ikkoluriti mdendlin u fuq il-mejda hemm ftit frott tajjeb u meraq frisk. Awguri tetu! Sorpriża! Kartolina! Rigal! Imħabba! Awguri feluq sninek, ir-risqa żmien li ġej. Ħajkollok sena msewqa u ma jkun jonqsok xejn. Xewqat sbieħ, dejjem tikber u tisbieħ. Ma' kull sena li tixjih, ħafna xewqat sbieħ. Il-ħajja hi sabiħa, iżda iż-żmien itil. Ħangawdu sena oħra, niċċelebraw bil-kbir. Xewqat sbieħ, dejjem tikber u tisbieħ. Ma' kull sena li tixjih, ħafna xewqat sbieħ. Kulħadd qiegħed jistenna, kulħadd iħares lejk. Għalkemm inħobbok ħafna, inħobbok ukoll il-kejk. Xewqat sbieħ, dejjem tikber u tisbieħ. Ma' kull sena li tixjih, ħafna xewqat sbieħ. Kemm joġbuni s-sorpriżi tfal.
Imma tafu li m'għandniex bżonn inkunu artisti kbar biex nagħmlu kartolina mill-isbaħ. Għandna bżonn biss karta u ftit kuluri. L-ewwel ħaġa li tagħmlu hija li taqbdu l-karta u titwuha dritt min-nofs biex tiġi tixbaħ lil ktieb żgħir. Fuq il-faċċata ta' barra se mpinġu bużżieqa kbira, faċli ħafna. Issa jmiss il-kuluri, se nagħmluha ħamra. Issa niftħu l-kartolina tagħna. Hawn ġewwa irid ikun hemm messaġġ speċjali. Jekk ma tafux tiktbu kliem twil, mhux problema, tistgħu tpinġu qalb, fjura jew karozza. Dak li jħobb l-iktar il-ħabib tagħkom. Il-kartolini li nagħmlu aħna huma speċjali ma tista' ssibhom fl-ebda ħanut għax ikunu magħmulin minna biss. Festin. Bnadar. Kuluri. Dekorazzjonijiet. Niċċelebraw. Li tiċċelebra mhux biss tfisser li tilbes sabiħ jew tikol tajjeb ta'. Li tiċċelebra jfisser li turi lin-nies ta' madwarek li huma importanti għalik u li inti tapprezza l-biberija tagħhom. U m'hemm xejn aħjar milli tuża l-ħin tiegħek biex toħloq xi ħaġa sabiħa lihom. L-ewwel darba li jkun hemm xi ħadd mill-familja tagħkom jew mill-iskola li se jagħlaq sninu, morru f'kamartkom, ħabdu l-karti u l-kuluri u preparawlu l-isbaħ kartolina fid-dinja. Żgur li se tferħulu qalbu dak li jkun. Jiena narakom għall-avventura li jmiss, awguri u ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu